Għalħabta tal-ħamsa ta' wara nofsinhar tal-ġimgħa, issejħu l-pulizija biex investigaw rapport ta' suspett ta' karozza bomba fit-triq il-qasab Birkirkara. It-triq ingħalqet mill-pulizija għal xi ħin. Fil-post deru diversi membri tal-Rapid Intervention Unit, uffiċjali tal-Pulizija bil-klieb kif ukoll membri tal-Bomb Disposal Unit tal-Forzi Armati li deru jagħmlu tfittxija fuq xi vetturi ipparkjati fit-triq. It-tfittxija li ħadet madwar 3 kwarti ir-riżultat fin-negattiv.